Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi jgħid li jkun ħela ta' ħin li issa jħares lura lejn l-aħħar 5 snin biex jara x'sar ħażin. Però kieku tħares lura lejn din il-leġislatura, x'għamilt ħażin? U le da eżerċizzju issa da. Jifieri le ma sax insaqsik. Għamilt ħafna affarijiet li kieku nista' nirranġawhom inbiddilhom nagħmilhom differenti. Kollox, imma da mhux ħela ta' ħin. Skont Lorenz Gonzi huwa wettaq dak kollu li kien wiegħed fil-programm elettorali qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali. Ma kemm wettaq minn dal-programm? Kollu. Minkejja li tul l-aħħar sena biss f'5 okkażjonijiet differenti, il-gvern tiegħu tilef il-maġġoranza parlamentari, Lorenz Gonzi ċaħat li kienet iħabbat wiċċu ma' inċertezza politika. Għax kellek inċertezza politika. Ma kelli xejn inċertezza politika. E kif waqt l-intervista semma Franco De Bono, Lorenz Gonzi minnu fih iddeskriva lil De Bono bħala irrilevanti. Franco De Bono huwa kapitolu magħluq. Min issa l-qudiem Franco De Bono irrilevanti. Issa l-istorja Franco De Bono spiċċat, issa sparixxa mix-xena. Fuq Bondi Plus, il-Prim Ministru anki qal li saħansitra ħolu aktar minn 20,000 post tax-xogħol. L-iktar ħaġa importanti, l-iktar ħaġa għażiża, il-postijiet tax-xogħol, li nħolqu 20,000 post tax-xogħol mill-inqas fl-aħħar 4 snin. Intant meta l-erba' filgħodu Lorenz Gonzi kien qiegħed jieħu sehem fil-programm TVAM qal li huwa qatt ma stenna li l-Oppożizzjoni tappoġġjah fil-vot dwar il-budget. Sempliċi, jiena qatt ma pretendejt li l-Oppożizzjoni tivvota favorija. Iddeskriva drabi fejn il-Gvern tilef voti fil-Parlament f'dawn il-5 snin bħala inċidenti del perkorso, jiġifieri intoppi żgħar. U jiġi ta' soqgħod jinkwetani fuq xi mozzjonijiet li kellna f'dal 5 snin, dawk bit-Taljan jgħidulhom inċidenti del perkorso. Meta saret referenza għal proposta tal-Partit Laburista li dawk li qelaw il-paga minima ma jiġux intaxxati, Lorenz Gonzi saħaq li ma jinteressax minn dan. U naħseb li l-oppożizzjoni huwa iktar fih implikazzjoni ikbar. Ma jinteressani, l-importanti mhux da.